dejjem magħna. Slima lik Ġuzeppi, missier putattiv ta' Ġesu. Slima lik Ġuzeppi, raġel kast tal-Verġni Marija. Slima lik Ġuzeppi, kap tal-familja Pazza. Slima lik Ġuzeppi, missier tal-insara kollha. Slima lik Ġuzeppi, patrun tar-raħal tagħna. Kbir Ġuzeppi missier tagħna, b'talbek ieqaf dejjem magħna. Il-missjoni ta' San Ġużepp bħal kull missjoni kellha bosta diffikultajiet u kienet titlob bosta sakrifiċċji u impenn. Nimmeditaw flimkien f'dan ix-xahar ta' Mejju il-misterju mill-ħajja ta' Marija u ta' Ġuzeppi waqt li nitolbuhom jgħinuna fid-diffikultajiet tagħna. Tal-missier u tal-iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, Ġesu għenna wieqaf magħna. Glorja lill-missier u lill-iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nimmeditaw l-ewwel misteru. Nikkontemplaw lil San Ġużepp meta lemaħ lill-Arusa Purissima tiegħu saret omm. U bil-ferħ li ġarrab meta l-anġlu għarfu bl-inkarnazzjoni tal-Verb Divin. Mill-Vanġelu ta' San Mattew. Ġuzeppi bin David, xejn la tibsa tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. Missier Ġuzeppi Mqaddes, arrus tas-sew minn ta' Marija, bosta tħassibt, soba ġarrabt, meta b'Ġesu rajt amonija.
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija. Ħakkien tal-hemm l-ewwel qatrin xirret għalina Ġesu tal-Mira. Ferħis tal-bit qalbek imliel minna Ġesu li 𝐗𝐚𝐬𝐬𝐣𝐨𝐧𝐢. Illa bil-anġlu sa minn żmien qabel, il-ħel ġiet mowtni biex issemmih. Flimkien qalbi mis-soba għal dan il-ferħ tara ranna fl-armonija li mija jiġu biex jgħinuna sidna Ġesu u sidna Marja. Marja u ġużeppi jobdew il-liġi Taljan u ħadu lil Ġesu biex jagħmluhu ċ-ċirkonċiżjoni. Aħna kemm aħna obbedjenti biex il-liġi ta' Alla ma niksruhiex. Marja u Ġużeppi għatuna l-qawwa fid-diffikultajiet tagħna l-aktar biex inwettqu bir-reqqa it-tmirijiet tal-istat tagħna. San Ġużepp, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tibbiet, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazja mimlija bil-lejniek. Irna inti fost in-nisa u kbirek il-frott ta' ġuftijiet Ġesu. Sidna Marja.
niswa minħabba l-gwerer u persekuzzjoni. Kull għamil jaħna l-uru kmina għaraw l-għamil għal-bżonn. Ġużeppi mis-sirtana tal-bekiqa dejjem magħna. Ġużeppi mis-sirtana tal-bekiqa dejjem magħna. San Ġużepp aqlana l-grazzja li jinwallu minn qalbna l-nisa li jista' jagħmluna ħsara biex jitgħamlu l-paċi tal-kuxjenza u ngħixu fis-swuq ma' Ġesu u ma' Marija. Nadi, Għaddi
tal-benefatturi ħajjinu mejtin missierina li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnate ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-sliem.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu s-Santu Paraklitu, imbirek l-kbirom tal-La Marija Santisma, imbirek l-Imqazza Immakulata Purċissjoni tagħha, imbirek it-Log Glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Bom, imbirek San Ġużepp Barus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġeli u l-Qaddisin kollha tiegħu.